Il-Partit Nazzjonalista għandu l-obbligu li joffri alternattiva lil Maltin u l-Awċin kollha. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista waqt id-diskors tiegħu fil-ftuħ tal-Assemblej Reġjonali li qed isiru madwar Malta u Għawdex bl-ewwel waħda issir fin-Naxxar. Fid-diskors li wassal lil dawk preżenti Alex Borċwiet li hu flimkien mat-tim kollu tiegħu se jaħdmu qatih sabiex il-Partit Nazzjonalista jibqa' jkun wieħed li jpoġġi fuq qudiemnet l-interessi tan-nies. Din l-Assembleja infetħet mill-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Mark Antony Sammut u indirizzaw ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello li tkellem fuq il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar xhur, partikolarment l-elezzjoni ta' kap ġdid li weldet enerġija ġdida. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borċ min-naħa tiegħu stieden lil dawk preżenti sabiex ixamru il-kmiem u jkomplu jagħtu il-kontribut tagħhom ħalli il-Partit Nazzjonalista ikompli jissaħħaħ bħala gvern alternattiv. Numru ta' attivisti għamlu wkoll interventi tagħhom u jirrikonoxxew il-ħidma importanti li qed issir mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dan fil-waqt li tkellmu fuq kif il-Partit Nazzjonalista jista' jissaħħaħ. Intant bħalissa għaddejja wkoll ħidma ta' preparazzjoni għal maratona importanti ta' ġbir ta' fondi li ser issir fit-12 ta' Ottubru li ġej biss il-Partit Nazzjonalista.